Il-Malta Union of Teachers bi pjaċir qiegħda tvara l-portal il-ġdid tagħha fl-indirizz mut.org.mt. Apparti disin kompletament ġdid, dan il-portal jinkludi fih sezzjonijiet varji li bihom il-preżenza tal-Union issaħħet bil-kbir. mut.org.mt issa hija pjattaforma ewlenija għall-edukaturi li jixtiequ jżommu ruhom aġġornati fil-qasam tagħhom. Il-portal il-ġdid jinkludi aħbarijiet kontinwi kemm mill-oqsma edukattivi, trade unionistiċi u anke l-aħħar informazzjoni dwar il-ħidma li twettaq l-MUT. Informazzjoni dwar il-Union inkluż l-istorja tagħha, kif inqasma, l-affiljazzjonijiet li hija msieħba fihom, kampanji u proġetti varji. L-informazzjoni kollha neċessarja sabiex persuna tingħaqad mal-Union, il-benefiċċji u l-offerti vantaġġjużi li wieħed jista' jagħmel użu minnhom bħala membru. Informazzjoni oħra dwar is-sistema edukattiva Maltija, entitajiet rilevanti fil-qasam u dokumenti importanti li wieħed jista' jiġi bżonn bħala edukatur. Hemm ukoll dettalji relatati mal-pubblikazzjonijiet li l-MUT ħarġet matul iż-żmien, flimkien ma' attivitajiet oħra li l-MUT torganizza sabiex tagħti l-kontribut fil-qasam edukattiv. Hemm ukoll il-Members Area li hija sezzjoni rriservata għal membri tal-Union. Hawn issib informazzjoni esklusiva bħal aħbarijiet, kalendarji, dettalji fuq is-salarji, FAQs u anke tarif dwar is-servizzi li l-Union toffri lill-membri kemm fuq bażi individwali u kollettiva. Bħala membru tal-Union issib ukoll il-paġna Members Personal Details. Din il-paġna, apparti li fiha informazzjoni personalizzata tal-individwu, membru jista' wkoll iħallas fiha il-miżata tal-Union u anke jitlob statement dettaljat tal-pagamenti preċedenti. Jekk inti membru tal-Malta Union of Teachers, b'dan il-portal se jkollok iċ-ċans li taċċessa sezzjonijiet personalizzati għall-membri. Hawnhekk tista' tara d-dettalji personali tiegħek u anke tħallas il-miżata. F'din is-sezzjoni inti tista' wkoll tagħmel bidliet fid-dettalji personali tiegħek skont kif ikun hemm bżonn. Importanti li dawn id-dettalji personali dejjem ikunu korretti ħalli l-Union tkun tista' tikkuntattja u tinforma lill-membri tagħha meta jkun hemm il-ħtieġa. Sabiex tillogja l-ewwel darba fil-portal int trid timxi ma' dan il-proċess sempliċi. L-ewwel nett trid ikollok l-MUT membership number tiegħek li huwa dak in-numru indikat fuq il-kard u fuq l-irċevuti li tirċievi. Idħol fuq mut.org.mt u mur fuq net fuq il-lemin fejn hemm login. La darba titla l-paġna ikteb il-membership number, ikklikja fuq Reset or Create New Password u imxi kif indikat. Kif tagħmel dan ser tirċievi email b'link li kif tidħol fih tkun tista' tagħżel il-password tiegħek li għandek tibqa' tiftakru. Kif tikteb il-password il-ġdid tiegħek u tafas fuq Set Password, se terġa' titla' l-paġna tal-login awtomatikament. Din id-darba ikteb in-numru tiegħek flimkien mal-password magħżul. Ikklikja fuq Login Now u merħba, nilqgħuk fil-portal il-ġdid. Sabiex tara d-dettalji personali tiegħek tista' tmur fis-sezzjoni Member Personal Details taħt Members Area fil-menju. Issa tista' taċċessa wkoll il-paġni kollha tas-sezzjoni Members Area flimkien ma' aħbarijiet riservati għal membri biss, kif indikat. Jekk ikollok xi problema fil-portal issib manwal aktar dettaljat. Jekk ikollok bżonn aktar għajnuna nistednuk ukoll tiktbilna fuq info@mut.org.mt. Sadattant nirringrazzjawk tal-interess u nħeġġuk iżżur mut.org.mt sabiex tibda tagħmel użu mis-servizzi tiegħek bħala membru tal-Malta Union of Teachers.